meta ħtart din il-kariga inkluż meta kont bħala acting director dejjem ħassejt il-ħtieġa illi nagħti l-opportunità, nagħti l-ispazju lil kull min jemmen li jista' jagħti kontribut pożittiv lis-settur. Għaldaqstant ħdimna bi strateġija fejn qed niddelega parti mir-responsabbiltajiet tiegħi sabiex kulħadd iħossu parti mis-settur u anke x-xogħol jista' jinqasam bejn kulħadd. U fil-fatt sa tmiem l-istaġun li għadda kellna 8 persuni li kienu jitħallsu ta' xogħolhom u dan il-numru mill-istaġun li xejn bl-istess budget se nżidu għal 25. Ġifri hemmhekk turi kemm aħna nixxina nagħmlu din l-istrateġija fejn kulħadd se jingħata l-ispazju tiegħu biex bekk ikollna anke prodott aħjar. Id-diskors tiegħek għamilt referenza speċifika wkoll għal Għawdex, hekk jidher li ħadkun priorità anke għad-dipartiment tiegħek u x'hekk. Jiena nemmen ħafna li Għawdex huwa potenzjal li tul is-snin li għaddew għadna ma missejniex. Ir-referi żewġin li għandna llum il-ġurnata huma ta' ċertu età għadhom xorta waħda jagħtu kontribut validissimu, però naturalment xogħli huwa li nħares lejn il-futur. Għaldaqstant irridu nibdew inħeġġu żgħażagħ ħawġin sabiex jieħdu din il-karriera anke permezz tal-akkademja li norganizzaw kull nhar ta' Sibta u Malta lesti li noħolqu programm apposta għal żgħażagħ ħawġin.